L-iktar ħaġa li tkit lill-għalliema xi tkellimt ma' ħafna minnhom, mhix biss il-flus, imma r-rispett. Il-gvern li ma jurix rispett lill-għalliema. U jekk ma jurihomx il-gvern dan ir-rispett, kif tippretendu mbagħad il-ġenituri fl-iskejjel li jolhom? U tfal? U l-problemi soċjali mbagħad illi jmorru l-iskejjel jitlu qisha l-iskola tagħhom u jagħmlu għat-teachers. Għax li mal-min it-teachers, il-lecturers, qed jgħidu isma' kelmuna qed nitkellmu fuq il-homework, ma tkellmux lill-edukaturi. Mela dan il-gvern għal darb'oħra lill-edukaturi ma jistmomx. Ora rridu inħarsu lejn l-edukazzjoni b'mod illi tfal tagħna irridu nagħmluhom iċ-ċittadini tagħna illi huma japprezzaw il-valuri, kapaċi kollhom l-għodot ikunu flessibbli, jarfu, jitalmu, jaddattaw u jaħsbu. Irridu narġaw ikollna ġenerazzjoni ta' ħassiba li jivvintaw, li jikkreaw, illi jaraw kif ħajħdu l-pajjiż il-qoddim. Illum hemm il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf. Il-gvern irid ineħħiha u qed jinsisti. Rid parir tal-Avukat Ġenerali. L-Avukat Ġenerali qed jgħid li għandna raġun aħna. Għalfejn irid ineħħiha il-protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf mill-liġi li teżisti diġà il-Prim Ministru. Iwiġibni, jagħmel statement ċar daqs il-kristall bħal tagħna. Aħna abort qatt. Full stop. Jagħmlu dak l-statement.